Fir-raba' dibattitu bejniethom il-mexxej Laburista Robert Abela u l-kap Nazzjonalista Alex Borg ġew mistoqsija dwar kemm huma sostenibbli il-proposti tagħhom. Fit-tweġiba tiegħu, Dr. Abela ħabbar li l-manifest elettorali Laburista jiswa 6.3 biljun euro fuq medda ta' 5 snin. Qal li dan il-programm sa jiġi finanzjat mit-tkabbir ekonomiku ta' madwar 4% fis-sena kif ikkonfermat il-Kummissjoni Ewropea fit-tbassir ekonomiku tagħha l-ġimgħa l-oħra. Iddikjara li kif diġà seħħ Gvern Laburista ġdid ma jżid ebda taxxa għal li politika ta' inċentiv. Gvern Laburista naqqas il-pis tad-dejn għal 46%. Innota li sal-lum l-oppożizzjoni għadha ma qalitx kemm sa jiswa l-programm tagħha u minn fejn sa tiffinanzjah. Dr. Borg qal li gvern ġdid nazzjonalista ikompli jibni fuq niċeċ ekonomiċi li ħoloq gvern nazzjonalista u joħloq oħrajn ġodda li qal jiġġeneraw miljuni kbar ta' flus bħas-setturi tad-data, l-AI u in-new space. Semma l-ekonomija kreattiva u l-Mediterranean Fuel Hub li qal għandu potenzjal li jiġġenera mal-500 miljun euro fis-sena u ċaħat li dan jagħmel xi sfreġġju ambjentali għax qal jitratta l-fuels ħodor. Żied lin-nefqa tal-programm elettorali issa titħabbar it-tnejn filgħaxija. Id-dibattitu indirizza wkoll il-produttività. Il-kap Nazzjonalista saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar ta' kif din għandha tissaħħaħ. Il-mexxej Laburista hawnhekk innota li Malta diġà hi pajjiż produttiv billi fost l-aqwa 10 pajjiżi f'termini ta' prodott domestiku gross. Qal ukoll li l-ekonomija Maltija triplikat mill-2012. Dwar l-enerġija, Dr. Borg qal li gvern ġdid nazzjonalista iqabbad il-pannelli solari mal-grid u mhux kif qal li jagħmel dan il-gvern fawdex. Qal ukoll li mhux aċċettabbli li Malta il-aħħar fl-Unjoni Ewropea fl-użu ta' enerġija rinnovabbli u wera tħassib dwar is-sigurtà tal-provvista għax qal li Malta baqgħet dipendenti minn ħaddieħor. Qal li gvern Laburista ma investa xejn fis-settur tal-enerġija u ħalla lil pajjiż bla dawl għal żewġ tisjuf. Bit-tweġiba, Dr. Abela qal li l-Partit Nazzjonalista ma semmix għalqa waħda fejn sa jinstalla b'60 miljun euro f'pannelli solari. Kemm sa jagħmel minnhom u min huma l-esperti wara din il-miżura. Żied li l-Partit Laburista għaddej bl-installazzjoni ta' tin interconnector li bdiet il-ħidma fuq it-tielet wieħed u sostna li mhux aċċettabbli li Malta l-uniku pajjiż li mhix imqabbda pipeline tal-gass mal-grid Ewropew għax skontu l-oppożizzjoni ħadmet kontra l-finanzjament ta' dan il-proġett. Għal mistoqsija dwar it-turiżmu, Dr. Borg qal li l-kwalità tinġieb b'infrastruttura li tlaħħaq mal-investiment u qal li ras għal ras in-nefqa tat-turisti f'Malta naqset u mhux żdiedet. Hawnhekk innota wkoll kif gvern Laburista naqas milli jwettaq bosta proġetti ambjentali li wiegħed 4 snin ilu fosthom dak f'San Ġwan, f'Santa Venera u l-Ħamrun. Dwar il-proposta nazzjonalista ta' tnaqqis tal-corporate tax, Dr. Abela qal li din tkun fisser id-daqqa mortali għall-ekonomija ta' pajjiżna għax tkun tfisser li l-kumpaniji tal-gaming u ħafna setturi oħra li huma kruċjali għan-negozji f'pajjiżna jemigraw. Dwar it-trasport, Dr. Borg rimarka li traffiku qed jiswa lil pajjiż 770 miljun euro fis-sena. F'dan ir-rigward qal li l-5 snin ta' gvern ġdid nazzjonalista ikunu ta' implementar u mhux ta' studji kif qed iwiegħed dan il-gvern. Min-naħa tiegħu, Dr. Abela stieden lil Partit Nazzjonalista ikun realistiku għax qal li l-istudji huma meħtieġa meta hemm involuti flejjes kbar u infrastruttura kbira. Innota wkoll li fil-pjan ta' trasport tal-massa il-Partit Nazzjonalista diġà żgarra bi kważi biljun euro u li sissa għadu ma qalx minn ħadmu. Al kontrarju, Dr. Abela qal li l-pjan Laburista ta' Malta in Motion tfassal mill-kumpanija internazzjonali Arup u studjat, dettaljat u kosted u għalhekk kredibbli u fattibbli. Dwar il-ħaddiema barranin, Dr. Abela rrefera l-Labour Migration Policy li fissira bħala politika meħtieġa biex tibqa' toħloq suq tax-xogħol regolamentat u bilanċjat. Il-kap Nazzjonalista semma l-burokrazija li qed isibu l-employers u l-ispejjeż li qed iħallsu biex iġibu l-ħaddiema barranin. Qal li gvern nazzjonalista joħloq one-stop shop speċifiku għall-employers biex jaqta' l-burokrazija u jkunu jistgħu jġibu aktar ħaddiema minn pajjiżi terzi. Il-Prim Ministru kritika l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li ħaddiem barrani li jkun għadu kif ġie f'pajjiżna jieħu mal-ewwel mal-1200 euro wara li jħallas bolla waħda. Min-naħa l-oħra qal li l-miżura Laburista ta' super bonus ta' 1000 euro tinċentiva l-bżolija tal-ħaddiem Malti u
tingħata biss lil barranin wara li jkunu ilhom jikkontribwixxu 5 snin. Dr. Borch irrefera s-settur tas-saħħa semma l-inċentivi biex aktar Maltin u Awċin jidħlu f'dan il-qasam u ċara li l-barranin iridu jaħdmu fl-isptarijiet b'mod temporanju biss sakemm il-Maltin jidħlu fis-settur. Qal ukoll il-Gvern m'għandu ebda kredibilità dwar is-saħħa. Dwar in-negozji Dr. Borch qal li Gvern ġdid nazzjonalista jagħtihom l-għodda biex ikunu awtonomi u liberi li jaħdmu jinvestu aktar u għedhom ukoll li l-burokrazija tinqata' darba l dejjem. Dr. Abela refera deċiżjonijiet strateġiċi li ħa Gvern Laburista u għall-għajnuniet li ta' fosthom bis-sussidji fis-settur tal-enerġija u wera l-fema li l-għażla fit-30 ta' Mejju għandha tkun dwar min għandu l-kredibilità u l-kompetenza ibbażati fuq it-track record tal-aħħar snin sabiex jieħu l-ekonomija u l-negozji tal-pajjiż fil-livell li jmiss. Indirizza lil dawk preżenti anke l-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey wera l-fema li l-leġiżlazzjoni li jmiss trid tkun waħda ta' tranzizzjoni mill-volum għal valur.